Is-SATU Substance Abuse Therapeutic Unit huwa unit immexxi mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u jservi biex priġunieri irġiel fuq talba tagħhom stess ikunu jistgħu jagħmlu programm ta' rijabilitazzjoni bħala parti mill-pena tagħhom. Dan il-programm beda f'Ottubru tal-1995 f'Raħal Ġdid. Sentejn wara ġie trasferit lejn l-Imtaħleb. Minn Marzu li għadda iżda dan il-programm ġie sospiż. Dan jirriżulta minn tweġiba mogħtija mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi fil-Parlament għall-mistoqsija tad-Deputat Laburista Michael Falzon. Fi kliem il-Prim Ministru dan il-programm ġie sospiż minħabba li qed isir refurbishment strutturali tal-faċilità li hemm fl-Imtaħleb. Fil-Parlament, Lawrence Gonzi ma tax informazzjoni meta dan il-proġett ser jerġa' jibda jopera. Sorsi informati tajjeb qalu lil One News li dan ir-refurbishment ħa ħafna aktar milli kien pjanat. Fuq medda ta' 7 snin, 109 priġunieri rrikorrew għall-programm SATU. Il-maġġoranza tal-priġunieri li użaw dan il-programm kienu il-ħabs fuq reati ta' serq aggravat b'sentenzi li jvarjaw minn 6 xhur sa 4 xhur. F'dawn is-7 snin il-priġunieri li minn jeddhom għażlu li jagħmlu programm ta' rijabilitazzjoni SATU għattaw minn 24 jum sa anke sena u nofs f'dan il-programm li issa ilu wieqaf 10 xhur.